Fjum ta' festa pubblika hawnhekk fil-Birgu għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar instama' tir ta' sparatura illi allegatament seħħet wara argument illi nqala bejn żewġ sirġiel. Minnu fi hawnhekk bdiet operazzjoni medika fuq il-vittma u anki operazzjoni ta' investigazzjonijiet min-naħa tal-uffiċjali tal-Pulizija biex jistabilixxu id-dinamika tal-każ u anki jiġi identifikat u sussegwentament arrestat l-aggressur. Raġel ta' 33 sena minn Bormlet jissela tal-ħajtu fl-isptar Mater Dei wara li ntlaqat minn tir f'żaqqu fi sparatura li seħħet kmien il-ħadd wara nofsinhar fi triq il-Qalb ta' Ġesu fil-Birgu. Il-pulizija waslu fuq il-post u sabu lir-raġel ferut fil-komun ta' blokka ta' appartamenti. Minnu fih bdiet tfittxija l-allegat aggressur li ġie arrestat ftit tal-ħin wara fl-Akwati u jirriżulta li huwa anzjan ta' 70 sena li jgħix il-Birgu. Satejn wara li seħħ il-każ il-kelliem għall-Pulizija Brendan Pisani qal li l-Pulizija kienet għaddejja bl-investigazzjonijiet biex tiġi stabilita d-dinamika tal-każ. Fil-fatt huwa mifhum li l-pulizija jitkellmu mal-allegat suspettat biex jiġbru aktar informazzjoni dwar x'ġara u x'seta' wassal biex l-anzjan spara lejn il-vittma. L-arma tidher li arma taż-żewġ tal-kaċċa ovvjament dika ħadd instabet ħadd inġabar min-naħa tal-pulizija sabiex isiru iktar eżamijiet forensiċi fuqha. Fuq il-post kien hemm preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-pulizija flimkien ma' tim mediku immexxi mit-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri. B'dan tal-aħħar ħadem għal ħin twil fuq il-vittma li anki ġie bżonn trasfużjoni tad-demm fuq il-post minħabba d-demm li tilef fl-isparatura u għatijat l-isptar wara operazzjoni medika intensiva fuq il-post u ġie operat. Fuq il-post fejn seħħ il-każ kien hemm ukoll qraba tal-persuni involuti u l-ġirien fl-istess blokka ta' appartamenti. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Monika Borġgalja.